Gvern ġdid nazjonalista jalloka biljun euro biex inħol u għaxar setturi ekonomiċi ġodda. Dan al-kontrarju tal-gvern laburista sahan sitra, li spicċa saħan sitra poġġa fil-periklu is servizzi li diġa jesistu. Din kienet l ewwel proposta li ressa il-kap tal-Partit Nazjonalista Bernard ma matul li li ddim id-dar ċentrali li tabidu għal-kampanja elettorali bit-tema miek għal-Malta. Alek! Huwa propju! Alek! Illi l-ewel weda, weda ċara, weda studjata. F'din il-kampanja elettorali, l-gvern immeċi minni ikun se jalloka biljon euro biex u ħaxar setturi ġodda ekonomici. Il-Kap tal-Partit il Nazjonalista għalli danu l-moment li matulu għet timbeda l-kampanja elettorali tal-poplu, kampanja pozittiva, mimlija tama u pjanata li se titlop l kurmalti Malti għawċi ikun protagonist. Din ija il-kampanja tijek. Aħna miek, aħna miek għal-Malta. Ejew laħwa, għamlu il-kuraċ, kunu maħna, kunu miħaj konvint illi int mana u aħna miak nistaw naslu. il kap tal-Partit Nazjonalista nota kif fil folla għal dan il raw koll laburisti ġenwini li mu mux kontenti bis situazzjoni u li anke huma iridu l-bidla. U din Partit Laburista mifxul, il-Partit Nazjonalista et jiprofdi paġna ġdida biex jiservi l-poplu. U spiega l-ħolma tijawi li pajizna jkun gburi biħen nifsu u preputazzjoni tajba li tissarraf fl-aqwa futur għal lidna. Irrit pajiz li jinkorraġġi li l-poplu t-tana li jsir l-aqwa li għat jista ikun. Fejn kem liktar ambizjuzi imma anka liktar dajfa ikunu mejjuna biex jilħu il-miri taħħom. Minna l uħra għven ġdijt nazjonalista jara li ta' bilħa ikuna un kualita ta' ħjar bilanċira bejn l-ekonomija u l-ambjent, il-xolu u l-familja. Kull kizba tider impossibli sa' kem jirnexilna il-koll nil u jen fiduċjus, fiduċjus il limijak Nistaw nil-hukku dawn l-sfidi. Minnaħatijaw, segretarju ġenerali tal-Partit Nazjonalista, Michael Piccinino, għalli l-bidu ta' din il-kampanja elettorali ixida ta' kemm il-Partit u Lest biex u Parti mil-bidla li għandu bżon pajizna. Il-Partit Nazjonalista u għal-Est. Aħna l-Esti u intomu koll l-Esti. L-Esti sabiexin l-koll parti mil-bidla. Il-reli jinfetaħ minn Martina Karwana, il-President ta' Riċerka Politika tal-Partit Nazzjonalista, la qalet l ħadd mus se jwaqqaf partit Nazzjonalista mill-ħidma tiegħu. Il-kotra terġa' tqum f'daqqa u tajjat jien Maltija miskin min ikażbarni, miskin min jitħaq Il-kellima qalu li pajizna jistħoqqlu li bernard Grek bħala l-Prim Ministru, għax Malta jixir rispett stima.